Illum ser niffukaw fuq il-letteratura. Ġejna l-Università ta' Malta tal-Qroba ma' Dr. Bernard Mikallef li tkellmu fuq il-letteratura. Ekk konna nispjegaw fi ftit kliem x'inhi l-letteratura. X'tgħidli? Mistoqsija qasira imma profonda ħafna. Il-letteratura hija ħafna affarijiet għal ħafna nies. Għal uħud minnhom hija l-ħrafa li semgħu meta kienu żgħar għax diġà għandha elementi letterarji, rakkont, karattri, plott. Għal oħrajn hija l-miti, il-leġendi, għal oħrajn hija l-kotba li qraw fil-antoloġiji tal-iskola tagħhom, imma mbagħad hemm elementi letterarji anka fil-lirika tal-kanzonetta. Hemm elementi letterarji antiki u profondi immens fil-Bibja, fil-parabola. Il-proverbji għandhom ir-rima u għandhom l-analoġiji tagħhom imnaqxin f'moħħna. U allura għandhom reżonanza ta' letteratura antika mitħatta. U meta immorru għal ġeneri mitħatta l-ġeneri orali, nerġaw nifirxu għalqa oħra tal-letteratura x'għandna t-taħnina, il-ballata, il-versi tal-iskunġrar, il-koronella. Jiġifieri anka il-poplu li ma kienx jikteb kellu l-esperjenzi letterarji tiegħu. Il-letteratura tista' tara bħala talent li tammira f'ħadd ieħor, imma tista' tkun il-kitba kreattiva tiegħek għal le, ġest li bdih ħadd ieħor u komplejtu int. Il-letteratura nsibuha fir-retorika tal-aqwa mexxejja tad-dinja Martin Luther King uħud mill-taħdidiet l-iktar famużi tiegħu jinqraw jiġu studjati wkoll għall-element letterarju tagħhom. Jiġifieri tant hemm esperjenzi, anki esperjenza ta' kuljum bħal traqqat it-tfal b'taħnina, tant hemm esperjenzi li jirrikjedu l-letteratura illi hija ħafna affarijiet għal ħafna nies u dan mhux fenomenu ġdid. Il-Griegi kellhom forma letterarja għal prattikament kull funzjoni soċjali tagħhom. Hekk jirbaħ xi ħadd fl-Olimpjadi ta' żmienhom, jekk jiżżewweġ xi ħadd kellhom min huwa apposta għalhekk. Naħseb nistgħu ngħidu li l-letteratura tidħol f'kull lat u sfera tal-ħajja, il-kultura u f'kull qasam u livell soċjali kważi le? Iva, għax hija ħila marbuta ma' ħtieġa bażika tal-bniedem li jitkellem. Issa mbagħad il-grazza fejn titkellem, il-mod kif tesprimi ruħek, il-livell figurattiv li titkellem bih, il-mod kif tiranġa l-ħsejjeż dak li aħna ngħidulu l-aspett akustiku tal-lingwa dawn huma kollha talenti miżjuda fuq ħtieġa fundamentali. Il-bniedem min-natura tiegħu irid jitkellem. Ma kontx qed tistenna risposta daqshekk akkademika. Però l-intenzjoni hija li nitkellmu fuq id-dinja akkademika wkoll għaliex proprju qed nitkellmu fuq kors li se jiftaħ fl-Università ta' Malta li huwa d-diploma fil-letteratura Maltija. Ejja nibdew minn hawn għalfejn kien hemm il-bżonn li jiftaħ kors bħal dan. Dan huwa kors ta' filgħaxija. Jiġifieri meta qed ngħidu ta' filgħaxija qed ngħidu wkoll huwa indirizzat għal nies li filgħodu jaħdmu, diġà għandhom il-professjoni tagħhom, possibilment diġà għandhom grad universitarju, jista' jkun li huma kittieba diġà. Id-diploma tmur oltre minn dak li soltu nifhmu b'tagħlim tal-letteratura fil-konfini tas-soltu tagħha. Bid-diploma bħalli kieku ridna noħorġu l-letteratura minn dak li soltu nifhmu biha. U allura għandna taqsimiet f'did-diploma li jindirizzaw il-letteratura frabta ma' talenti, professjonijiet u anka mezzi differenti. Ngħidu aħna għandna taqsima minnhom fuq il-letteratura u l-intermedja. Il-letteratura fuq l-internet, il-letteratura bħala ktib elettroniku, l-e-book, il-letteratura bħala video, se jkollna bniedem illi jgħallem kif tfassal il-letteratura
u daw il-mezzi elettroniċi fl-istess waqt. Taqsim oħra se tkun il-kitba kreattiva. Għaliex għandek tammira ħila metaforika f'ħadd ieħor u ma tirrealizzax li dak stedina biex inti dak il-ġest tkomplih. Għaliex għandek taffaxxina ruħek b'diskors figurattiv ta' kittieb u ma tirrealizzax li qed taffaxxina ruħek għax qed tħoss potenzjal fik ukoll. Għandna taqsima fuq il-kitba kreattiva. U bat għandna taqsimiet oħra li jorbtu l-letteratura ma' forom oħra ta' arti, per eżempju. Taqsima minnhom se titkellem fuq il-letteratura frabta mal-kanzonetta u l-proċess ħieħ kif minn xogħol letterarju tispiċċa f'kompożizzjoni mużikali. U għal dan għandna kompożitur apposta li se jgħallem id-dialogu li jkun għaddej l-interdipendenza bejn il-lirika u il-mużika. Għandna taqsimiet oħra li jitrattaw perjodi tal-letteratura, taqsima partikolari li tiffoka fuq ir-rwol tal-qarrej. Aħna llum il-qarrej narawh bħala ko-awtur, dak li bl-immaġinazzjoni tiegħu jattiva, jagħti leħen lil-vuċi frakkont, per eżempju, allura il-qarrej għandu sem attiv huwa l-aġent illi jattiva il-xogħol u minn test iġibu xogħol letterarju, iġibu esperjenza. Allura għandna taqsima li tallem dak. Għandna taqsim oħra interessanti fuq il-letteratura bħala preżentazzjoni pubblika u di taqsima se tidħol fil-lingwaġġ tal-ġisem, il-komportamenti tal-ġisem meta titkellem u tippreżenta l-letteratura f'serati, fuq ix-xandir, anke l-qari fuq ir-radju se jidħol f'din it-taqsima. Taqsim oħra miġdid illi l-letteratura tagħtiha dal-aspett performattiv għax titkellem fuq id-drama mhux bħala qari imma bħala preżentazzjoni teatrali. Mbagħad għandna taqsimiet illi jindirizzaw ukoll etajiet partikolari ta' udjenza. Jiġifieri kif taħseb fil-letteratura meta l-udjenza tiegħek hija l-adolescent u mhux il-bniedem adult. Allura huwa kors multidixxiplinarju li ma jqis li hemm frontieri li ma jinqasmu qatt bejn arti u oħra, anzi jara l-frontieri bejn letteratura u diversi kuntesti fejn qiegħda tintuża anke kuntesti professjonali, xandir, ġurnalismu, reċensjonijiet fil-gazzetti daw se nagħtu kasom ukoll, pubblikazzjoni se jkollna taqsima li titratta l-proċess kollu minn manuskritt letterarju sakemm jiġi publikat. U allura il-diploma dal-frontieri se tqishom porużi ħafna. Naħseb il-qatt l-aspetti kollha jew il-maġġor parti tal-aspetti kollha tal-kors nixtieq nagħlaq billi nsaqsik. Però min jista' japplika jekk għandux bżonn xi kwalifiki speċjali u meta jagħlqu l-applikazzjonijiet. Naturalment kollox qiegħed fuq is-sit ta' elettroniku tal-Università. Ekku, u partikolarment tad-Dipartiment tal-Malti, ġifieri min jidħol fis-sit tad-Dipartiment tal-Malti fuq il-lemin hemm diploma fil-letteratura Malti jew hemm isib kollox l-applikazzjoni d-deskrizzjoni tal-kors u l-qbija. Jista' japplika min jekk ma jkunx għalaq it-23 sena ikollu il-livell avanzat fil-Malti, grad C jew ola, imma min għalaq il-23 sena ikun jista' jidħol bħala student matur. U kull ma jkun jeħtieġ huwa intervista mad-Dipartiment tal-Malti. Bernard, grazzi ħafna. Nawgura li kemm l-apprezzament tal-letteratura Maltija ikompli jikber, jidher li hawn moviment sabiħ anka b'mod ġenerali il-feelingu li l-Malti qed jiġi ħafna aktar apprezzjat u ċertament dan se jkun aspetti ieħor li se jgħin. Grazzi. Grazzi. Fid-diploma hemm il-parti tal-letteratura tat-tfal u tal-adolescenti li se nkun qed noħossibha jien. Dan il-ġeneru distint propju minħabba l-komponenti differenti tiegħu huwa l-ewwel tarġa biex ngħidu hekk li jesponi lit-tfal u żgħażagħ għad-dinja tal-qari. Il-letteratura hija qabel kollox l-att kreattiv tal-lingwa Maltija. Permezz tal-ħrejjef, permezz tal-istejjer, permezz tal-poeżiji, it-tfal u l-adolescenti jkunu jistgħu jkomplu jxettlu u jkattru u jkabbru l-vokabularju tagħhom, ikunu jistgħu jitimgħu lill-immaġinazzjoni li għandhom kif ukoll ikomplu jitalmu dwar il-ħajja. Il-letteratura hija t-tisrif tal-ħajja f'damma ta' kliem imżewqa mal-esperjenzi tal-fantażija. Jiġifieri jiena nħoss li l-letteratura hija importanti għat-tfal u żgħażagħ għax hija proprju l-ikel bnin li huma jeħtieġu biex mhux biss jikbru lingwistikament
emozjonalment, imma wkoll holistikament. Il-letteratura ta' tfal u ta' żgħażagħ hija l-ewwel toma li huma jkollhom tad-dinja letterarja, tad-dinja tal-ktieb. Awtur għandu dejjem responsabilità fuq dak li jikteb. Naħseb li awtur li jikteb għat-tfal u għall-adolescenti għandu responsabilità ħafna iktar. Karatteristika li nħoss li hija fundamentali meta wieħed qed jikteb għat-tfal u għall-adolescenti hija proprju r-reqqa. Ir-reqqa li bija huwa jagħżel bħal pittur, kulur minn ieħor, figura ta' diskors minn oħra, sabiex jippreżenta l-tfal bi stejjer, ħrejjef, leġendi u poeżiji li jqanqlu nislu fihom għaġġ u kilba għal-qari. Il-viżwal huwa importanti ħafna, l-aktar meta wieħed jikkunsidra l-etajiet bikrin ta' tfal. Jiġifieri bla dubju ta' xejn meta inti qed tara ktieb ta' tfal se jkollu aktar illustrazzjonijiet, se jkollu aktar stampi, it-tipa se tkun ħafna ikbar. Il-binijiet sintattiċi se jkunu aktar sempliċi, kif ukoll it-temi preżentati, s-suġġetti preżentati se jkunu iktar innoċenti biex ngħidu hekk u rilevanti għal ħajja u għall-età ta' dak it-tfal. Inħoss li ktieb tal-letteratura ta' tfal u tal-adolescenti huwa bħal biċċa mużika sabiħa, fejn għandek noti differenti, fejn għandek strumenti differenti. L-istess bħal meta tieħu l-eżempju ta' pittura, għandek kuluri, sfumaturi, għandek komponenti differenti. Il-ktieb ta' tfal u tal-adolescenti huwa wkoll kompożizzjoni artistika, huwa simbjożi ta' dawn il-komponenti kollha illi flimkien jippreżentaw pakkett sabiħ li se jgħin it-tfal, li se jgħin iż-żgħażagħ li japprezzaw dejjem aktar il-letteratura li kif tkellimna u semmejna fil-bidu huwa l-ikel biex ngħidu hekk li huma jeħtieġu sabiex eventwalment jikbru f'adulti, adulti li jaħsbu, adulti li jirriflettu, adulti li jħossu, imma fuq kollox adulti li jibqgħu joħolmu. Għal dawn l-aħħar 30 sena tas-seklu 20 il-letteratura ta' tfal tassew għamlet passi ta' ġgant. Ma nistgħux ngħidu l-istess fejn tidħol il-letteratura tal-adolescenti. Però tajjeb ngħidu li dal-aħħar saru żviluppi kbar ukoll f'dak il-qasam. Xempju ta' dan huma libreriji tagħna li riċentement qed jiżżewqu u jkomplu jistanew b'rumanzi u novelli għal kollox friski ta' awturi bħal Trevor Zara, Lina Brogdorf, George Borch, fejna fina u ħafna oħrajn. Barra minn hekk, flimkien ma' dawn għandna wkoll qatt ta' rumanzi ġodda ta' kittiba żgħażagħ bħal ngħidu aħna Pierre J. Mejla, Clara Zoppardi, Rita Saliba, li dawn qegħdin bit-timbri rispettivi tagħhom proprju jolqtu din l-udjenza partikolari tal-adolescenti fejn qed jippreżentaw kodba u romanzi biex ngħidu hekk riċenti u jippreżentaw temi illi żgħażagħ ikunu jistgħu jidentifikaw ruhom magħhom. Inħoss li għalkemm forsi il-letteratura tal-adolescenti għadha kemm bdiet riċentement, però qiegħda f'ritmu sabiħ li qed tkompli tgħin sabiex il-ġnien tal-letteratura Maltija jkompli jiżżewwaq ukoll proprju b'dawn il-kodba u letteratura li jindirizzaw liż-żgħażagħ tagħna. There is no such thing as no man's land. Every no man's land was someone's land. In the clothesline of memory, little vests are cracking in the sun. A boy falls down and hurts his knee. A woman sobs. Luckily, the earth knows nothing about all this. Il-Festival tal-Letteratura Maltija li jiġi organizzat minn Inizja Med dejjem iseħħ fis-sajf fix-xahar ta' Wissu u bħas-sena l-oħra din is-sena ħajsir ukoll Santirmu u ħajsir fil-lejliet tal-25, tas-26 u tas-27, jiġifieri ħamis il-ġimgħa u s-sibt ta' Wissu dejjem u biex ngħidu hekk dawk it-tliet lejliet huma l-qofol tal-festival kollu. Qed ngħidlek għax qabel dawk it-tliet li l-kittieba li aħna nistiednu minn barra ikunu diġà qegħdin ikunu ilhom hawn minn ħadd u matul dik il-ġimgħa kollha jiltaqgħu mal-kittieba Maltin li ħajkunu huma wkoll il-mistednin tal-festival biex flimkien jieħdu sehem f'workshops ta' traduzzjoni. Fejn bażikament huma jkunu diġà ġew minn barra minn pajjiżi tagħhom
bix-xogħlijiet tagħhom li jkunu magħżula minnhom stess u li jixtiequ li jiġu tradotti għall-Ingliż u mbagħad għall-Malti eventwalment mill-kittieba Maltin l-oħrajn biex imbagħad fil-festival f'dawk it-tliet iljieli kull 3 jew 4 mill-kittieba ikollhom ir-rwol tagħhom ħajidru f'kull lejla u jaqraw kemm ix-xogħlijiet tagħhom bil-lingwi oriġinali tagħhom u kemm ix-xogħlijiet tagħhom tradotti mill-Maltin sħabhom bażikament. U min-naħa l-oħra l-Maltin mbagħad il-kittieba lokali ġifieri ħajkunu qegħdin jaqraw ix-xogħlijiet tagħhom bil-Malti imma jittraduċu wkoll ix-xogħlijiet li l-bridge language normalment tkun l-Ingliż. Xogħlijiet ta' dawn il-kittieba barranin jaqrawhom ukoll bil-Malti li ġifieri huma stess ikunu traduċew waqt daw il-workshops. Ġifieri d-dinamika mbagħad waqt dik il-ġimgħa tkun dinamika sabiħa normalment dejjem tinħoloq atmosfera ta' kreattività. Isiru jafu ħafna li xulxin il-kittieba kemm il-barranin u kemm il-Maltin, allura jkun hemm din is-sinerġija li mbagħad tħalli l-frott tagħha fuq il-palk matul dawk it-tliet iljieli. U l-iljieli wkoll huma nfushom ħajkunu imżewqa b'affarijiet varji, hemm ċerti kittieba li huma stess huma performers, ġifieri għandna pereżempju lil Mark Nair li ġej mis-Singapore jipperformja ħafna bil-mużika u stess għax huwa mużiċist ukoll, ġifieri probabbli ħanaraw xi taħlita ta' mużika u poeżija. U l-kittieba l-oħrajn għandna varjetà, ġifieri kemm ta' sess, ġifieri għandna kemm nisa u kemm irġiel u kemm ta' ġeneru, għandna il-proża u anke il-poeżija. U tajjeb ngħid ukoll il-pajjiżi li ħajkonna din is-sena li huma konfermati żgur huma mill-Turkija, mill-Iran, ħajkonna minn Franza wkoll, mill-Marokk u anke minn Spanja, oriġini Kubana. U mbagħad kif semmejt qabel ukoll mill-Maltin li huma Rita Saliba, Mark Vella, Daniel Massa u Joe Pigalia. Che i tuoi occhi siano verdi o blu, che tu preghi Maometto Gesù. Proveniamo dalla stessa forza che anima il vento, che brucia nel sole. Siamo la stessa polvere che vaga nell'universo in attesa d'amore. Che tu venga dal nord o dal sud, che tu parli il francese o l'indù, respiriamo la stessa aria, lo stesso gas, lo stesso profumo, combattiamo lo stesso sistema che in nome dei soldi è pronto a qualsiasi tortura. Io non ho paura, io non ho paura. Kultant il-poeti infushom ikunu mużiċisti ġieli jew ikunu mitħla sew tal-mużika u kif ġieli kellna każijiet palissa f'moħħi għandi poeta mill-Olanda li kien jismu Sejad Brunja li kien performer qawwi u għamel performance qawwija ħafna bil-mużika, ġifieri kienet taħlita ta' daw il-ġeneri, mużika u poeżija. U niftakar ukoll li kellna lil Walid is-sena l-oħra li Walidna Bħan li prefera jikkollabora ma' Zeffina li Zifnet il-Flamenco, ġifieri ma neskludix li jkollna xi sorpriża din is-sena wkoll, forsi jkun hemm xi awturi jippreferu jikkollaboraw ma' mużiċisti. Fil-għaxija, dejjem fil-għaxija. Taħsibha skrezzjoni ta' kitarra midħija. Tirrakonta mħabba oskura. Jew forsi salma bekkejja. Forsi pespiża ta' asfur. Jew karba ta' maħqur.
fl-intrata tal-qawmin. Forsi tirrakun tarwajja ħallumi u z-zafran fuq l-oqbra tal-profeti u l-poeti minn sija. Fil-Festival Mediterranju hemm ukoll xi ħaġa importanti li sseħħ kull sena il-films tal-poeżija li din is-sena fil-fatt ħatkun tieħdet intgħażlet anzi poeżija mis-snin 80 u madwar din il-poeżija ħajkun sar film li mbagħad ħanaraw għall-ewwel darba waqt il-festival f'waħda mill-lejliet. Tajb ukoll ngħidu li Highlight Arts normalment jikkollaboraw magħna bil-lingwaġġ tal-film ukoll dejjem nuru film qasir tal-poeżija li tkun produzzjoni ta' Highlight Arts. Tajb ukoll ngħidu li fil-festival ikun hemm ħafna kotba għall-bejħ, ikunu kotba kemm tal-kittiba li jkunu mistednin għal-festival tal-barranin u tal-Maltin ukoll. U anki ta' kittiba oħrajn. Kull min iħobb il-letteratura nistidnu jiġi għax ħajjuħu gost żgur, imma mhux biss min iħobb il-letteratura. U jekk tkunu tridu iktar informazzjoni tistgħu żżuru s-sit ta' Inizjamed fuq www.inizjamed.org. Hemm drabi li jindaħħal id-dinja f'bozza. Sakemm tasal intu b'subajk fuq ix-xwiċċ, titbissimli u titfiha. Titfiha tixela, sakemm paqqa tinfaqqa f'biċċa. Fil-pubbliku x-xogħol letterarju jista' jieħu diversi forum minn qari kif nafuh fil-mod iktar konvenzjonali, imma iktar ma jgħaddi żmien iktar qed joħorġu pjattaformi ġodda fejn ix-xogħol letterarju qed jidher fosthom online, ovvjament. Ħafna minna, ħafna kittieba u ħafna qarrejja qed jippreżentaw xogħlijiet li interessawhom jew fuq Facebook, jew fuq YouTube, jew fuq inkella jaqrawhom fil-pubbliku. U allura hemm mod kif nippreparaw għalihom, hemm mod kif nippreparaw din il-preżentazzjoni fil-pubbliku li tajjeb nistudjawha. Ovvjament, kull pjattaforma għandha bżonn għandha ħtiġijiet tagħha, jiġifieri jekk jiena qiegħed naqra f'bar, irrid nipprepara ruħi b'mod. Jekk jiena qed nipprepara preżentazzjoni għal biex tmur online għall-udjenza li hija virtwali, rrid nipprepara mod ieħor u rrid nippreżenta mod ieħor, ovvjament. Fil-taqsima studju li qed nippreżenta jiena, allura se nħarsu sija lejn il-preżentazzjoni, lejn il-prodott aħħari, sija lejn il-preparamenti. X'aktarx il-preparamenti huma ħafna itwal u ħafna għandhom bżonn iktar attenzjoni mill-preżentazzjoni nnifisha. Ġifieri jekk inti qed tagħmel preżentazzjoni ta' kwarta, nofs siegħa, ta' warajja jkun hemm 30 siegħa xogħol miżerjament. Ix-xogħol letterarju fil-pubbliku ħafna drabi għandu udjenza li hija iktar minn persuna waħda. Jiġifieri meta inti tippreżenta xi ħaġa fil-pubbliku għandek udjenza wiesa'. U kultant la taf l-etajiet, kultant la taf il-kompetenzi ta' dawk il-persuna, allura l-unika mezz li jifdallek huwa il-persuna nnifisha. Ġifieri ħafna mix-xogħol li se nkunu nagħmlu għal nħarsu lejn nfusna u lejn il-lingwaġġ tagħna waqt li qed nippreżentaw ix-xogħol letterarju. Isa qattus tħuf bil-lejl, tarrex u ssib u titfa' fil-basket bir-roti li kienet dejjem iġġor magħha. L-iktar li kienet tiġbor kienu l-fliexken tal-luminata. Għax dawk kienet toħdom l-għadan tal-grocer u ta' kull wieħed kien jagħtiha ċenteżmu jew tnejn skont il-fliexkun. Imma kienet tiġbor ukoll il-biċċiet ta' drab jew xi kalzetta li n-nies jarmu xi żarbun jew xi żarvetta, titfa' kollox ġol basket bir-roti u tgħaddi tgerfex flan oħra. Kienet titkellem weħeda, iju tqalleb fiż-żibel u min jismagħha jew jifhimha jgħid li mhux mill-għanajt biss kienet tisraq. Jien meta qed naqra xi ħaġa nista' sempliċement naqra. Imma l-effett ta' meta wieħed jaqraha fil-pubbliku vis-à-vis l-effett ta' meta wieħed verament jaf it-tekst huma inkomparabbli. Meta wieħed huwa verament preparat, meta għandek pereżempju attur li huwa verament preparat bit-test,
allura jista' jwassal tifsiriet u ġbijat li mhux neċessarjament huma ovvji. Sija fit-ton, fil-mod kif iġib ruħu, fil-mod kif jippreżenta ruħu fiżikament, etc. Allura, ħafna mix-xogħol tagħna huwa il-proċess ta' familjarizzazzjoni mat-test innifsu. Mhux kull tekst letterarju jitlob l-istess approach. Testi li jitolbu l-ewwel l-istudju bl-amment, pereżempju, sempliċement tistudja bl-amment, titgħallem il-ritmu tat-test, titgħallem il-pawżi tat-test, għax dak li ma tgħidx huwa daqstant jekk mhux iktar importanti minn dak li qed tgħid. Mela kif aħna diġà se nidħlu fl-iskola fil-borża mill-bidunet u ngħidulhom x'se nagħmlu dikinhar. Nagħmlu dak li jaqblilna, kif jagħmel kulħadd u kif jaqblilna dikinhar mhux illum. Fejn nafu x'ridna dikinhar? Dan x'taħwitu, x'ġennu. Mela ħerġin minnuna tal-iskola aħna. X'ġennu da. L-Ingliżi jgħidu x'se jagħmlu sa nagħmlu nofs oħra. Il-Franċiżi jgħidu x'se jagħmlu sa nagħmlu nofs oħra. Mela dikinhar imbagħad naraw, nagħmlu kif jaqblilna dikinhar. Thank you.